madwarna u hayatina aliyya u ali. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Niċċelebraw ir-rebaħat tal-Eid illum ukoll nitolbu mod speċjali għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Int il-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi frat l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bil-Missier. Int li tneħħi d-drubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-drubiet tad-dinja ilqat tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn taħal qabilna r-raj qawwi tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50, Pietru flimkien mal-11 għamu qal lil-Lut bleħenoli. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtithom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġġibhom: indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal daw kollha li huma fil-bogħod, daw kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u wissihom billi qalilhom: salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3000 ruħ. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr in-nami. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollhom ħdura jqiegħdni, dejn l-ilma fejn nistrieħ jħoddni, hemm u jrejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Immexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-karċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Mija iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi.
It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, jekk tagħmlu tajjeb u ssofru it-tbatija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intkom kontum sejħa, għax Kristu wkoll bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma kien għamel ebda dnub u ebda erq ma nstab f'ommu, meta jruh ma weġibx bit-tajjir. Meta bata ma jeddiċ, imma ħalla f'idejn l-imħallef ġust. U tabba bid-dnubietna sa fuq is-salib biex aħna mmutu għad-dnubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Intom kontu bħal naġ mitlufa, imma issa rġajtu lura għand ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Din hija l-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lillah. Jiena rajt tajjeb jgħid il-mulej, jien nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbes ġewwa minn naħa oħra dak hu ħallielu brigant. Imma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ u n-naċ mill-leħnu jisimgħu u hu jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxi warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jarfuhx. Din il-parabola għalilhom Ġesu, iżda huma ma fehmux x'ried jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu qalilhom: tassew ngħidilkom li l-bib tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabli huma ħallilin u briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jiena hu l-bib. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi, isalva, u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqred. Jien ġejt biex ikollhom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Din l-aħħar sentenza tal-Evanġelju tal-lum
għandna miġbura dak li Ġesu jixtieq iwasslilna il-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza. Kien qed jitkellem Ġesu meta għalek fuqu bħala ir-raj tajjeb. Ġesu illi meta semma ir-raj għal dawk in-nies mal-ewwel ġalhom jaħsbu dak is-salm li għedna llum aħna stess fil-quddiesa il-mulej u r-raj tiegħi. U Ġesu qed jgħidilhom li hu dak u ir-raj tajjeb. Ir-raj tajjeb illi jħobb li jimpurtaħ min-naċ, illi ifittex li jkun jafhom wieħed waħda, illi jagħti ħajtu għalihom, li jmexxihom fit-triq it-tajba, li jfittex in-naġa l-mitlufa u li għalhekk miegħu jafu li huma għandhom protezzjoni għal ħajja tagħhom, miegħu huma sejf. U għalhekk meta Ġesu jgħid jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra, qed jagħti messaġġ importanti ħafna għal ħajja tagħna. Qed jgħidilna li aħna dil ħajja hawnhekk li ngħixu hawnhekk f'din id-dinja, permezz tiegħu nistgħu nagħmluha ħajja tassew sabiħa, ħajja mimlija, ħajja bis-sens, ħajja li għandha skop. Meta jgħidilna wkoll li di ma taqafx mal-mewt, imma li lin mill-mewt u jagħtina wkoll garanzija aħna li aħna mixja warajh tix-xibli tiegħu li jkollna il-ħajja ta' dejjem, il-ħajja bil-kotra. U għalhekk tajjeb illi aħna nistaqsu dan x'ifisser għal ħajja tagħna illum. X'għandna nagħmlu? Dik il-mistoqsija li smajna propju fl-ewwel qari li qalu l-ewwel nies li semgħu l-aħbar it-tajba, x'għandna nagħmlu? U Ġesu jistedinna biex aħna nissieħbu miegħu ħanejt minn hawn stess f'din il-ħajja fil-ħarsien tal-ħajja. Biex aħna nissieħbu miegħu wkoll ħalli aħna nipproteġu l-ħajja u jkun hawn il-ħajja bil-kotra. U dan nagħmluh aħna sa mill-ewwel mument ta' tnissil tal-ħajja. Meta il-ħajja tkun għadha ftit ċelloli imem diġà il-ħajja umana u għalhekk is-sejħa hija biex aħna inħallu din il-ħajja tiżviluppa. Ġesu lil dawk li ftit ċelloli li fejn diġà hemm ħajja umana jgħidilhom jien ġejt biex ikolkom il-ħajja. Mhux biex din tintrema, biex ikolkom il-ħajja. Jgħidilna wkoll Ġesu llum biex aħna f'din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha ta' pandemija li ġabet ħarbit fil-ħajja tagħna, imma wkoll fejn hemm diversi miżuri aħna nimxu mal-miżuri li assiguraw li aħna inħarsu l-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Hekk Ġesu jitlob minna illum ma jrid li qatt aħna inqedu friskju il-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Imbagħad innutaw kif Ġesu din is-sentenza qiegħed f'kuntrast lilu li ġie biex ikollna l-ħajja u l-ħajja bil-kotra, kuntrast ma' dawk
li jidħlu biex jisirqu, joqtlu u jeqirdu. Kien qed jgħid għal mexxejja reliġjużi ta' dak iż-żmien xi mexxejja reliġjużi illi bil-qerq tagħhom kienu qegħdin iwasslu għal dan lin-nies, kienu qegħdin iqarqu bin-nies. Ma lilna wkoll jgħidilna biex aħna nissieħbu miegħu fil-ħarsien tal-ħajja nagħmlu attenzjoni speċjalment għall-qerq. Aħna rridu noqogħdu attenti ma nitqarqux. Nsemmi eżempju. Eżempju, id-droga hija espressjoni ta' dan li qal Ġesu. Ta' dak li jisraq, joqtol, jeqret. Jisraq id-dinjità, tisraq id-dinjità, toqtol u teqret. Jista' jkun hemm min jitqarraq u jaħseb li hija mezz ta' rikreazzjoni ta' li tieħu gost fil-ħajja. Ma aħna nafu li d-droga u l-ħarsien tal-ħajja huma proprju kontra xulxin. U jekk inti titqarraq, meta jgħaddi żmien mbagħad tinduna li tkun inkdibt, biħsara għal-ħajja tiegħek. U għalhekk Ġesu jgħidilna noqogħdu attenti minn dak il-qerq li hu ta' periklu, ta' riskju għal-ħarsien tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. U pereżempju il-ħarsien tal-ħolqien. Edna fis-Salm f'Merat kollu mħdura iqedni. Ma l-ewwel tieħu l-idea kemm hu sabiħ il-ħolqien kemm jagħti l-ħajja, jagħti n-nifs. Aħna nistgħu nirraġunaw u nkunu żbaljati li flok il-ħajja bil-kotra aħna nfittxu il-bini bil-kotra. U hekk inkunu qegħdin innaqsu in-nifs tal-ħajja. Qegħdin ma neħdux tassew ħsieb il-ħajja tagħna u tal-oħrajn meta aħna ma nirrispettawx il-ħolqien. Għalhekk meta Ġesu jgħid il-ħajja bil-kotra ma jfissirx dak li inti tista' taħtaf iġġemma lill-kilba biex ikollok dik mhijiex il-ħajja bil-kotra li qed isemmi Ġesu. Immija l-ħajja li jagħtina hu ta' barka, ta' paċi, ta' ferħ li jagħmlu il-ħajja sabiħa u jgħinuna mbagħad biex naqsmu dawn ukoll mal-oħrajn. Jew nitolbu il-mulej illum f'din il-quddiesa biex aħna dejjem minnu nirċievu l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Nitolbuh biex ikunu ir-raj, it-tajjeb li jmexxina fit-triq tas-sewwa. U nitolbu wkoll illum speċjali għal dawk li huwa għażel biex ikunu rajja f'ismu, saċerdoti u reliġjużi, qed nitolbu llum speċjali għalihom f'dan il-ħadd tal-Għid. U nitolbu biex dawn ukoll fil-qadi tagħhom jgħinu lin-nies biex ikollhom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Imkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx u f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru.
imnissel mhux mamun u tra waħda mal-missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħanġissim bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qamwa mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Inresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal l-Evanġelju tal-ħajja lil bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk illi għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dan l-aħħar sigħat, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ u l-għajnuna lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tgħinna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex dejjem tkun ir-raj it-tajjeb tagħna li tmexxina fit-triq tas-sewwa. Nitolbu. Imnina mulej bl-imħabba u l-paċi tiegħek u jiena biex naqsmu dawn mal-oħrajn. Nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha u għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom, nitolbu għal dawk li qed jagħtu servizz tagħhom fil-qasam tas-saħħa kif ukoll f'servizzi ieħor essenzjali fis-soċjetà biex tgħinhom fil-qadi tal-dmirijietom. Nitolbu. U nitolbu biex u speċjali f'dan ix-xahar għandna nħarsu dejjem lejn Marija u tkun li takkumpanjana. Nitolbu it-talba lila biex tieħu ħsiebna tħarisna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna u żomna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristus Sidna. Sit tal-ħolli kollu għax bitjubitek tal-ħobs nofrulek frotta dil-art xogħol dawn idejn li minnu jsir għalina ħobb. Imbirek int għal-dejjem. Amen. Imbirek int għal-dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-lejt jaqluna dejjem ħalli roddu lek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna l-fuq, nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna
sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet, birek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilgħin ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati għall-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnobiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mieqa tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu kif għallimna u kif ridna nitolbu li benta Alla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum,
Affrinna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la daħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għadda li intrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. jonqosni mela tħolla ġura jaħodni nistrik bejn l-ilma ta' xmajjar biklimu jrejjaqni fis-sewwa jmexxini għawdijaj kull ħin. Kull fejn immur jien nimxi waraj tul ħajti nerħi fidej. Il-mulej u r-rajt tiegħi sejjaħu nwiġbu immur fejn joħodni qatt ma nħalli. Koljek xi drabi kollox jiddallam, ma nirżax mill-ħsara, ma nirżax mill-lem, għax naf li ma' ġembi hemm Kristu jħarrisni, fis-sewwa jmexxini hawn miegħi kull ħin. Kull fejn immur jien nimxi waraj, din ħajti rrid nerħi f'idej. Il-mulej u r-rajt tiegħi sejjaħu nwieġbu immur fejn jaħodni qatt ma nħalli. Jitolbu, mulej inti r-raj it-tajjeb tagħna, ixħed ħarsa tas-sliem lejn il-merħla tiegħek u qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-demm għażiż ta' ibnek li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Dak